Il-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela qal li Malta qed tagħmel suċċess għax il-poplu jagħti fiduċja lill-Gvern li qiegħed jimplementa miżuri għal ġid tal-familji. F'Masrelli fiż-Żurriq il-Prim Ministru tkellem dwar l-ambjent u ħabbar illi impjant ġdid tat-tarmak propost mill-privat li mqabba bib ma' residenti mhuwiex ħajsir. Hawnhekk spjega illi din id-deċiżjoni turi li l-Gvern kapaċi jisma' l-karbiet tan-nies. Ir-rimarka dan qiegħed isir id fit mal-ħidma tal-Gvern li jagħlaq impjanti li jħallu impatti koroħ fuq in-nies. Il-Prim Ministru fakkar il fl-2006 il-Gvern Nazzjonalista kien daħħal fiż-żoni tal-iżvilupp medet kbar ta' art verġni daqs is-siġġiewi. Hawnhekk spjega li waqt li l-Gvern ma jistax jieħu lura d-drittijiet li nataw lin-nies din id-deċiżjoni, art pubblika li mhijiex minsusa mhux ħadkun żviluppata jekk mhux għal ġid tal-komunità. Dr. Abela qal li l-Gvern impenjat li jkompli jżid iktar proġetti ambjentali. Hawnhekk semma bħala eżempju Pjazza Karmelitani fiż-Żurriq li għalkemm li hija art li fuqha jista' jsir l-iżvilupp, il-Gvern se jibdilha fi spazju miftuħ ieħor għall-familji. Il-Prim Ministru semma l-ħidma tissir għal ġid tan-nies fosthom l-investiment ta' 6 miljun euro sabiex ġenituri prospettivi jirċievu servizz tal-IVF iktar malajr fil-privat. Irrefera wkoll għal tejn kollettiv li ġie ffirmat din il-ġimgħa għal 7,000 ħaddiem f'livelli tekniċi fis-settur pubbliku u liġi ġdida sabiex il-ħaddiema tal-kuntrattur fil-privat jibdew jitħallsu daqs il-ħaddiema impjegati direttament fl-istess post tax-xogħol. Il-Prim Ministru qal li għal kontra tal-Partit Nazzjonalista li qal m'għandu l-ebda proposti għal pajjiż. Il-Partit Laburista fassal manifest elettorali għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew imsejjes fuq 10 prinċipji favur Malta. Għalli minflok il-Partit Nazzjonalista irrid il-firda fil-pajjiż u kiteb lill-Bank Ċentrali Ewropew kontra l-Maltin. Waqt li refera d-bassir ekonomiku ta' Malta illi ġie rivedut il-fuq mill-Kummissjoni Ewropea, il-Prim Ministru qal li għalhekk huwa importanti l-għażla ta' 8 ta' Ġunju illi ġejja il-Maltin se jivvutaw jekk iridux iktar żidiet fil-pensjonijiet, il-Children's Allowance u dħul ta' benefiċċji ġodda bħal għajnuniet tal-ġenituri illi wliedhom jibqgħu jistudjaw. Dr. Abela qal li min jemmen f'dawn il-proposti u mhux fil-protesti fit-8 ta' Ġunju illi ġej għandu jivvota lil kandidati kollha tal-Partit Laburista.